Wasan għal din is-sezzjoni fejn nitkellmu dwar l-imġiba tal-klib. U miegħin il-qali Robert Spiteri, il-ek Robert għal din is-sezzjoni li huwa dog behaviourist consultant, u llum se nitkellmu dwar l-imġiba tal-klib. Ovvjament Robert ħajkellimna dwar ċertu commands li wieħed għandu jagħti lill-kelb u ovvjament jispjegalna aktar fid-dettall waqt din is-sezzjoni wkoll ħajurina kif wieħed għandu jagħmel dan. Grazzi Robert li erġgħet magħna, illum fux tkellimna eżattament. Mela, fil-fatt illum xtaqt nitkellimna naqra żgħira dwar l-obbidience, dak li l-obbidience jagħni training tal-obbidjenza tal-klieb. Fil-fatt ikolli gruppi, ikolli nies interessati għal daw l-affarijiet li jinvolvu it-training ta' minn basic commands sa' affarijiet avvanzati, imma ovvjament tibda mill-bidu. Jiġifieri u l-bidu ta' training, il-bidu tal-commands huwa li kelb jimxi komdu miegħek, li kelb jiffoka fuq sidu, li tieħ commands bħal basic sit, down, stand, stay, heel, come, li għandi nifhem li kull kelb irid ikun jaf il-bażi, ċi m'hemmx għalfejn, forsi tgħidli m'iniex dilettant, m'għandikx għalfejn tkun dilettant, imma jekk għandek kelb, xorta tittallmu l-affarijiet normali jgħidu hekk. Li jekk jatlu ġie, li jekk jatlu biex ipoġġi naqra qed titkellem man-nies poġġa, li jekk jatlu dawn niżel. Affarijiet żgħar, però nemmen ukoll li training tal-obbidjenza per se jgħin ir-relazzjoni mal-owner. Għaliex qed tibni ċertu rapport fejn il-kelb jiswed jirrispetta kif żjeda x'qed jobdik u bil-mod ma qed tagħmlu xi ħaġa b'kooperazzjoni flimkien u taqgħa teamwork. Li intu l-kelb intom team dak il-ħin u di xi ħaġa dejjem nisħoq jiena li trainer irid ikun team mal-kelb tiegħu u di tittibni relazzjoni mal-kelb ngħidilha u di xi ħaġa li tittinbena. Mhux waqt il-ħin ta' training li jiġu għandi f'dak il-grupp, dak il-nofsija, tliet kwarti sija kemm nagħmlu, hija xi ħaġa li tinbena intu trabb il-kelb. Li irid ikun ċertu rispett minnaħa tal-kelb li jsidu u viċeversa. Issa, fil-fatt mela it-training tal-obbidjenza ħajin biex jinbena dan it-teamwork, mela int wans li għandek hekk u hemm rispett reċiproku, il-ħajja mal-kelb tkun iżjed faċli. Butedan added bonus ħanejdulu hekk għandek bonus aw li l-kelb qed jobdik ċertu commands. Li jekk inti mort f'ħanut, mort x'imkien, mort post pubbliku, il-kelb tista' tieħ ċertu commands u jkun iktar maniġevoli għalik u għan-nies ta' madwarek u xejk. Eżatt hemm ċertu età partikolari li wieħed għandu jagħmel dan? Ħanejdu hekk il-bażi xi bażi jista' bdihom kważi mill-ewwel bħal sitt u hekk, jiġifieri malli l-kelb ikollu beda jimmatura naqra dawk it-tliet xhur, tista' anke qabel, tista' tibdihomlu b'mod informali, b'mod formali però fil-grupp. U hekk inħobb li jkollhom 5 juri l fuq, ħalli kelb ikun għadhom ammaturax imma beda jfokħa naqra iktar. Fil-fatt ħeddi għal dik konġejjera. Fil-fatt f'dan il-programm xtaqt nibda mill-bidu ta' training u l-bidu ta' training mhuwiex propju l-commands, huwa dak ngħidulu l-focus work. Li ħafna narhom jinsew din, jaqbdu mill-ewwel is-sitt u l-affarijiet l-oħra. Il-focus work hija li inti għandek il-kelb iħares lejk. Dak jidu l-check-in process u koll, jidu li treat, focus, check-in, whatever. Li l-kelb jgħat emmek, jħares lejk, xħan għamlu. U jiddik il-ħagġi importanti ħafna li l-kelb jħares li jisidu, għalix minn emmek inti jgħat tibda il-bazi, il-pedament biex tibni fuqu. Jekk il-kelb qed iħares lejja qed jiffoka lejja jien nista' ntieħ komand. Imma jekk il-kelb qiegħed hawnhekk u jiġi distracted jew inkella qed iħares x'imkien ieħor mhux jikkalkula jsidu, ovvjament ħadd iġi żjed diffiċli biex ittieħu l-komand jekk ittieħulu ħajn jorak. Imma jekk qed iħares lejk hemm ċertu diġà irrid nagħmel xi ħaġa. Issa din hija mhix xi ħaġa ħadd iġi f'dar programm fatti kelb ħa nużaw ilju għadna ħanibdew it-training fih jiġifieri għalmenu training formali. U koll għadu għed ħajibda jitallem jaf l-affarijiet vera bażiċi bħal sittu hekk, però qatt fadallu ħafna fuq x'jitallem. Hawnhekk ħanuru ftit, forsi mhux ħajkun perfett, però ma jimpurtax, beyond the scope. Mela ewwel ħaġa hija proprju li l-kelb iħares li jsidu. U dik għax ħaġa trid tibda taħdem fuqha, trid tibda taħdem kostantement. It-tieni ħaġa jiena dejjem ngħid taġlux għat-tieni command jekk l-ewwel ħaġa għadha mhix lesta. Mela once li l-focus work sar u sar sew il-kelb jibda jħares ħafna lejk u jieqaf ħares lejk, jiġifieri jdum, hemmhekk nibdew nintroduċu commands ġodda. U mbagħad hemmhekk illum biħsieb ninuri is-sitt li l-kelb ipoġġi. Ukoll il-ħil li hija xi ħaġa utla ħafna. Il-ħil hija li l-kelb jimxi miegħi. Mela bl-ebda mod jiena it-training tiegħi ħanejtek jiena wieħed minn dawk hawn min jużhom sfortunatament ħanejtek li juża l-forza. Biex jgħallem il-kelb, choke chains, u il-vuċi soda jgħajat ma l-kelb, jew inżel il-kelb bidu. Bl-ebda mod ma nuża dat tip ta' training jiena iħobb li jkolli kelb dak idu l-active learner. Active learner huwa li forsi għall-ewwel li dum biex jaqbad il-kelb iktar, mela għandek ċans it-tieni behavior
mal-litin behavior ħanejdlu xinu dak il-behavior għan tiħtrit. Issa, tista tuża clicker training, konna tkellimna fi programmi ta' qabel, u tista tuża kelma yes, good boy, simili ħafna daw il-konċetti, wieħed mal-ieħor pratikament. Issa, malli l-kelpitini behavior, ħajġi rewarded ta' dak il-behavior, ejja tara jaqbilli nagħmel hekk. U di jgħidu la sitt, mela ma kull darba sitt jħaniħu trit. Issa, domanda li toħroġ hawnhekk minn ħafna nies u qalu ilu kemm il-darba u trainers li ma jużawx trits jibqgħu jgħiduha. Għek tuża treats, il-kelb ħajibqa' jitgħallem biss treats. Mhu għaxejn minnu, għaliex parti mill-proċess ta' training u mbagħad huwa you face treats out. Però ma tfissirx li qatt ma tteħħ treats. Isna nagħmlu xi dnub. Fis-sens billi tteħħ treats. I mean, billi tteħħ treats kull taħanx fiha ħażin. Ma tfissirx li dejjem tteħħ treat. Issa treat tista' tkun pet. I mean iż-żiel bih. Dik hija treat ukoll. Però l-ewwel naħdem ħafna blikel, għax l-ikel hija xi ħaġa jekk ikun kelb naqgħu ikkiet speċjalment, ħaj jirrispondi malek. Ħatejn u ħad inċentifah, ħanejtek jiena m'għamux għax xogħol mingħajr paga, għaliex għandu jaħdem mingħajr ma kull dan ma deħna qatrit. U l-istess konċett il-kelb. Interessant immens, mela ħanaraw ftit x'ta tagħmel illum ma' Ilios tajjeb u nsegguk ovvjament u nitgħallmu flimkien. Grazzi ħafna Robert, ħanaraw ftit ir-Robert issa mela ma' Ilios. Mela. L-ewwel ħaġa fit-training tal-kelb qabel tibda kull ħaġa ta' obedience, l-iktar li nara li hija importanti li l-kelb jagħtika silsidu. Issa dik tiġib ħafna affarijiet mit-trobbija, mid-dar, u ovvjament l-ewwel ħaġa li inti tittaħdem sa b'mod prattiku ħanitkellem illum hija li l-kelb ħares lejk. Jekk il-kelb mhux ħares lejn sidu, hija diffiċli ħafna tintroduċi komand oħra. Ir-raġuni hija li inti trid li l-kelb ovvjament hemm x'hemm dejjem checks in miegħek u meta ħares lejk inti ħadd tieħi l-komand. Issa dik iċ-check-in process ngħidula fejn il-kelb ħares lejk trid tibnielu ma tiġix weħda, hemm klieb ma rari ħafna nsiba li b'mod naturali ħares lejk jsidu. Allura, l-ewwel ħaġa tittamel int trid tibni relazzjoni mal-kelb. Issa dik tiġi kif dejjem ngħidu l-ewwel ħaġa mid-dar, kemm inti għandek relation tajba, kemm ibbondijajt mal-kelb, kemm tilab miegħu. Kemm inti center of attention tal-kelb tiegħek, pereżempju problema li jista' jkollok, li jekk il-kelb jgħix ma' annimali oħra, normalment nara ħafna din min ikollu iktar minn kelb wieħed, ma tantx jagħmel iċ-check-in process ma' sidu. Ir-raġuni hija li tant jitgħallem jieħu pjaċir jilab ma' klieb oħra li sidu meta jtih komand jistgħu taħbiċċa xogħol kbira. Allura kemm jista' jkun ridu nqassmu aw skużani, nqattaw ħafna ħin mal-kelb tagħna. U mela dik hija l-ewwel ħaġa li ħaġġielu jibni check-in process u t-tieni ħaġa huwa treats. Mela fil-fatt aħna fl-obbedjenza, fit-training tal-obbedjenza nużaw dejjem xi ħaġa li jħobb il-kelb. Jiġifieri f'dan il-każ aħna nużaw ikel jista' jkun toj ukoll, imma normalment nippreferi l-ikel għaliex l-ikel ħajjejn il-kelb jikkonċentra b'mod kalm. It-toj ħajafas naqra iktar fuq il-prey drive tal-kelb, mela il-kelb ħajjaħdem iktar b'ċertu għaġla, ċertu li persuna li ma tantx tkun imdorrija f'dak it-tip ta' training jista' jkun isib ċertu diffikultà. Allura it-treats, mela pereżempju hawnhekk għandna lil-Ilio, Ilio jaf li għandi treats, yes! Talli ħares lejja. Issa tista' tuża clicker flok il-kelma yes, jiena hawnhekk qed nuża sempliċiment il-kelma yes. Mela, kull darba li Ilio automatikament ħares lejja, Ilio, yes! Ħanejlu l-kelma yes u ħan tieħ treat. It-treat tista' tiġi bil-mod il-kelma yes titkun pronta. Yes! Jekk qed tinnutaw, il-kelb qed idum iktar għax jaf x'inhu ġej. Mela, ovvjament għaw distrazzjonijiet ma jfittex naqra l-imolaw, yes! U raġa' ċċekkja lura miegħi. Mela dik il-ħaġa jiena ħan ir-rewardja. Il-kelb qed iħares tipo sa nagħmlu ġejja treat. Yes! Ok, ma dik hija check-in process, tista' wieħed jibda jibniha bil-mod il-mod. Mela, ovvjament din hija xi ħaġa li hawnhekk qed nurwa ta' malajr, nara, yes, Ilio, u kultant m'hemmx għalfejn dejjem ikel imma xi żejjila ma tonqos ukoll. Mela, it-tieni ħaġa hija issa, yes, il-kelb qed taraw qed jibbondja iktar, qed jibni iktar il-ħin kemm idum ħares lejja. Mela, it-tieni ħaġa hija issa li nġibu l-kelb on our heel side. Issa normalment aħna naħdmu on the left, imma insomma min jaħdem on the right mhux ħan nidħol s-saċ fija, f'dal każ jiena ħan naħdem on the left. Mela, biex il-kelb jaħdem on the left, nġibu on the left side tiegħi, nuża dak il-proċess li jgħidulu layering. Layering huwa mela s-sanamel. Ħan qabad iċ-ċinga, ħanżomm iċ-ċinga on the right.
Mela, sattant ħanġib naqa zewġ treats. Mela, ilja. Għandi zewġ treats fidej, ovvjament il-kelb qed iħares, lejja dan huwa l-airing. Ħaniġbet il-kelb lura u mbagħad il-qudiem. It-treats il-fuq. Yes. Mela, hekk l-erjajt il-kelb, jisni pratikament ġbittu minn arċing hemmhekk il-kelb jiġifieri, ħanur jeħu kol from the side. Mela, ilja. Yes. U hemmhekk il-kelb jitgħallem dejjem jiġi on my left hand side. Aħna dik issa ħanibdew ngħidu laqgħa l-bidu tal-heel work. Il-heel work huwa l-proċess li l-kelb jimxi fuq in-naħa tal-left tiegħi. Mela, ħanagħmilha kollox issa, ħan introduċi step ieħor. Ħanibdew nimxu. Mela, ħanibda naqa' mit-tarf, ilja. Right. Fil-fatt issa tarawni bla treats pratikament il-kelb. Yes! Mela, ħana jatlu biex jiġi on my left, bid-darba ħan niprova ma nużax treats ma' Ilja, ħana raw kemm għadu jirrispondi. Ilja, kam, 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 kam. Alright, rajna xi nies u rajna xi klip ukoll. Mela, Ilja, kam, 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 kam. Alright, kenna naqa' distraction hemmhekk ma ġara xejn. Sit. Mela, il-kelb ġi on my left qed nuża treat bħalissa ma jimpurtax, ħil. Ilja. Ilju, kam. U jieħu treat. Malli jiġi eżatt ħdejja, hemmhekk ħan tieħi treat. Dik hija l-idea, ovvjament ilju għadu jrid jibda fil-proċess ta' training, mela għadu qed jitgħallem ukoll. Mela, l-hemmhekk ma kienx perfetta biex ngħidu sew, però l-kelb li rrid jiena li jiġi ħdejja kull darba li ngħidlu l-kelma ħin. Mela, ħan arġaw nippruvaw. Ilju. Kam. Kam. Sit. Heel. Yes! Good boy! Mela, qed intieħi treat wara ftit passi li għamel sew. Dik hija mela hemmhekk il-bidu ovvjament, mbagħad bil-mod il-mod tibda tnaqqas treats, tibda tolli treats iktar il-fuq, tibda taħbi, tibda ma tużax treats, treats daqqa jiġu from the right, daqqa jiġu from the left, imma bil-mod il-mod speċi ta' tittibni fuq lill-kelb jersa' iżjed lejk. Mela dik hija l-bidu tagħha. It-tielet ħaġa hija il-basic commands li fil-fatt ħanaqsmu f'ġiex programm illum ħanuża ħanuri il naħseb li kull kelb jagħmelhom Maltajn is-sitt. Ovvjament il-basic commands fil-fatt tagħmelha mingħajr metlu, mingħajr ma indirizzajt lilu. Yes! Inħobb li kull darba li ħares lejja kelb jiena ħobb nitrid jaħ, jiġifieri biex nurjeħ li yes! That's a good boy! U l-vuċ importanti ħafna. Jien nara li bħala għodda għandna ġiex affarijiet aħna trainers li hija mhux iċ-ċinga. Ħafna jaħsbu li ċ-ċinga hija l-għodda. Ċ-ċinga mhijiex importanti. Hija importanti for safety, hija importanti for direction, però l-iktar ħaġa importanti hija l-vuċi, it-tonalità li tuża u t-tonalità titkun hemm żewġ tonalitajiet. Waħda titkun naqra żgħira, naqra harsh in the sense command mean something. U titkun playful fl-istess ħin, jiġifieri dik il-ħaġa tagħmilha jolly. Jekk inti ħa tkun dejjem ieħbes u hekk il-kelb ħajdejja. It-training huwa xi ħaġa pjaċevoli u li rridu long lasting. Mela biex ikun long lasting irid ikun fun. Inkella l-kelb ma jagħmilix. Kemm nuri waħda kif nagħmlu l-proċess tas-sitt u ovvjament allum dik l-aħħar command. F'programm ieħor nuri naqri żjed command. Mela, again ħanarġgħu nagħmlu il-proċess tal-airing li l-kelb jimxi miegħi. U nolli treat il-fuq. Yes, sit! Good boy! Mela, Ilja kienet faċli għax is-sit diġà jafa. Mela, ħanarġgħu nippruvaw. Normalment it-tendenza hija, mela, żball wieħed mit-training li ma joġobniex, Ilja, kam! Kam! Hija meta persuna jmiss il-kelb. Jiena l-kelb inħobb li tini u respons mingħajr ma ngħidlu għall-ewwel. Mela, pratikament, kam, kam! Idek il-fuq awtomatikament rasu ħatol għal-fuq u ovvjament wara jinżel. Kemm jista' jkun evitaw choke chains, evitaw ċinek is-sikkati, evitaw li tmiss il-kelb u tniżlu, that is not teaching. Ħallih ittik response u mbagħad meta jtik ir-respons immarka bil-kelma li tkun trid. Jiġifieri f'dal każ aħna ridna li għamel sit wara li poġġa
qetlu l-kelma sitt, jiġifieri ħanarġa' mexxieh u nnutaw il-ħin li ngħidilu sitt għax dik hija importanti. Fil-fatt fi training timing huwa kruċjali. Ilja. Sitt meta kien ġa għamilha. Ftehimna kif qiegħda din? Għaliex inti għalissa għadna qegħdin nitgħallmu ħalli mbagħad il-qudiem tgħi meta tgħidilu jagħmilha, imma meta kelb għadu qed jitgħallem ma tgħidlux il-kelma qabel ma jkun tgħallem il-propju azzjoni. Robert, kif reaġixxa il-kelb Ilios waqt il-komandu training li bdejt tagħmilu? Eżatt, hija. Fil-verità Ilio huwa kelb li kif qed fil-bidu tal-programm għad irrid jiġi trenjat, jiġifieri għandu bidu vera bdejna vera ftit fuq u l-fadallu triqja twila, fil-fatt ħaġa li jagħmel li ma' żmien żgur li mhux se jagħmilha, inserta li aħna nirrekordjaw ġie eżatt kelb, ġiex metri warajna, ftit metri warajna. U ovvjament il-kelb ġina qad distracted. L-assek kien hemm ukoll sidu għal xilja mhux il-kelb tiegħi l-inna għalora, allura kien qad distracted li mmulaw, però on the whole tikkonsider il-kelb l-ewwel darba li qbadtu wara xhur għax l-aħħar darba li rajt il-lilju kien l-ulju, tista' timmaġina kemm għaddew żmien. Irreaġixxa tajjeb. Jiġifieri l-idea jiena ma kienitx li nġib kelb l-estrenjat. Għax stajt għamilta u naħseb qed tidher iżjed faċli l-ħaġa. Però l-idea jiena dejjem inkħobb għax dak li kont rih kelb trenjat diġà lest. Kemm jidhru sbieħ, kemm jidhru lest tilafa, kemm jidhru faċli, ma jkunux daqshekk. Tittara inti kemm inti tajjeb bħala trainer, jekk inqal hekk, kif tirreaġixxi? Fil-fatt li bdejt nagħmel hija meta ġie l-kelb ieħor ma dejx naħseb fil-filmat, però kien ftit il-bot minna u Ilio beda jiġbed l-hemm, jiena bil-kalma, bil-paċenzja, la jgħat ma' l-kelb, la ġbittu biċċinga b'xi mod aggressiv, sempliċiment użajt idejja, użajt it-triz u redirect jgħidu lejja. U Ilio beda jirrispondi, jiġifieri u tagħmilha llum, tagħmilha għada fl-aħħar mill-aħħar ħajibda iktar u iktar jirrispondi. Jiġifieri aħna f'din is-sezzjoni ma' Ilio u rejt kifet il-focus. U beda, għall-ewwel kien ifittex ħafna l-sidu li kien ftit wara l-kamera, ma ċertu ħin beda jifhem ifhem iktar kemm ħares lejja iktar jaqbillu għax ħa jiekol, għax ħan żjel bih, għax ħan kellmu b'mod soċievoli, għax ħan ifraħ bih. Allura bil-mod il-mod minn sekonda ħares lejja u erba' sekondi lej sidu bdiet tonqos dik ħares iżdiet lejja. Bdejna bil-mod il-mod u mbagħad nintroduċu xi commands li jiġi on my heel side li l-kelb. U dik hija importanti qabel tibda timxi. Li meta tgħidlu ħil il-kelb jifhem li jrid jiġi hawnhekk. Issa din ixtieq nagħmel naqa' distinzjoni għax ħafna hawnhekk iħawduha wkoll. Ħafna jaħsbu il-kelb itriq kollha. Jrid jimxi miegħek on your heel. Jiġifieri jimxi miegħek hawn u jħares lejk u mixi nitriq kollha. Mhux il-każ xi. Mhux il-każ xi kellha x'kristu tagħmel miskin. Dik aħna mela il-ħil hija tajba li tuża hija biċċodda li tuża f'postijiet partikolari. Hemm in-nies għajatlu ġie ħdejk f'competition tal-obedience, ovvjament irid jagħmelha ċertu ħin, però jekk inti m'għandikx l-iskop tal-kompetizzjoni mhux irrelevanti xorta qed tallimilu nara utla ħafna jien għax hija tfolla ta' nies ġew naqra xi tfal rid tajjatlu ħdejk. Kien hemm xi klieb il-bot, kien hemm xi qattus, whatever, li l-kelb meta tgħidlu ħil jaf li jrid jiġi on your left hand side. U għal xejn jimxi miegħek f'dik il-pożizzjoni. Jiġifieri dik kanuża għalhekk f'każ ta' pet training, f'każ ta' obedience competition u mbagħad hija l-kompetizzjoni għal punti u dik xi ħaġa oħra. Basic commands mbagħad li għamilna hija dejjem is-sitt, dik hija xi ħaġa bażika ħafna u rejt kif tagħmilha u fl-ebda mod jien iktar milli li xtaqt noħroġ f'dawn iż-żewġ darbiet li ħa nagħmel fuq obedience hija li jekk ħadd innutaw jiena qatt ma nuża forza mal-kelb. Fil-fatt laqas kullar ta' drab sempliċi, ċinga ta' drab sempliċi u l-għodda tiegħi għall-vuċi u t-triċ li ħajkolli miegħi. Jiġifieri dawk huma żewġ affarijiet li jiena nuża. U hija importanti ħafna li anka meta nkunu ma xi trainer li ħajal minna l-kelb, jekk taraw jużaw forza, saħħa bonġu grazzi għaliex that is not the way forward. Qed ngħidu mill-iktar training bażiku sa pet training, home training, sa l-iktar livelli avvanzati ta' service dogs konna tkellimna dwarhom ukoll li aħna dejjem nużaw metodi ġentili, metodi pożittivi li l-kelb jieħu gost jagħmilhom. Għax meta tkun negattiv qed tuża l-forza jew qed tuża xi ħaġa li tweġġgħu il-kelb jew li ddejqu, sfortunatament hawn dehru anke fuq televiżjonijiet barra minn Malta ta' jiġifieri trainer famuż ħafna. Jiġifieri importanti li wieħed juża il-metodu li qed tuża inti. Mhux inavvintajtu tajjeb. Eżattament, imma jiġifieri importanti li wieħed ma jużax forza tajjeb jew għajjat mal-kelb tiegħu. Għax xorta b'dan il-mod tiegħek inti qed tasal għall-lan tiegħek għall-iskop tiegħek. Ħanejdu l-verità, indum iktar għax hekk il-kelb taqbad u tniżlu qed tiġi f'sekonda l-ħaġa, però l-kelb mhux qed jieħu gost. Meta l-kelb jifhem li iktar kemm ipoġġi iktar ħandih attenzjoni,
Ma la ħampoġġi ħani hu ħajżiel bija, ħajtini xi ħaġa. Mela jagħmilha u jagħmilha bil-qalb. Mhux qed jagħmilha xi tibża minn sidu. U dik xi ħaġa jiena vera nfittex. Fil-fatt meta nara ċertu nies li trenjaw b'ċertu mod, il-kelb mill-ewwel tinduna, taraħi ħares li jsidu b'ċertu biża, budneħem niżlin. It-training m'għandux għax ikun hekk. Il-kelb irtieħu gost jaħdem, kellha mhux se jaħdem, mhux se jaħdem ma' qalbu jekk xejn. Nisalmu aktar dwar dan fi programm ieħor. Robert, grazzi ħafna ta' sezzjoni tal-lum interessanti ħafna, naf il-telespetturi sabuha interessanti ħafna. Jekk tixtuq tagħmlu domandi lil Robert tistgħu tagħmlu dan permezz tal-Facebook page u anke lill-missiena l-oħra Facebook page tagħna Madagascar Id-Dinja tal-Annimali. Grazzi Robert li kont magħna illum. Yeah.